tiegħek. Spiritu Santu hu kontroll ta' dan il-messaġġ, Spiritu Santu li inti żrajt li f'qalbi Missier, grazzi li fdajtna b'dan il-messaġġ Missier Qaddis u nitlob mulej biex bħalma inti tfajtu fija jien ngħaddih kif tajtu li inti Missier Qaddis. La ma nżid u laqqas ma nnaqqas mal-kelma tiegħek Missier Qaddis. Dan nitlob Missier Qaddis f'isem Ġesu Kristu. Amen. Amen. It-titlu ta' dan il-messaġġ jismu l-istqarrija, żomm l-istqarrija ta' dak li inti qed xi darba lil mulej tal-fidi tiegħek u tal-imħabba. Fil-bidu meta tajt ħajtek il-mulej, kollha kemm aħna għedna sqarrija. Inti s-situ s-salvatur tiegħi ma jkolli iktar kontroll jien fuq ħajti, il-mulej intuħ irriegni biex jaħdem. U ħanaqra skrittura li f'ħajt il-mulej urrieni kemm hu jħobb lil uliedu. U ejjew morru f'din l-iskrittura biex nibdew biha. Rumani 8 vers 28. U jgħidlek. Aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh. Ma dawk li huma msejħin skont il-provvidenza tiegħu. Msejjaħ inti? F'kollox jaħdem jitfit. Alla jaħdem waħdu ma dawk li jħobbuh. Alla jaħdem fit. Irid ikun hemm kooperazzjoni f'dak kollu li Alla jrid jagħmel miegħek. Jista' jagħmel kollox, imma qed jgħidlek hawn jekk vera inti tħobbu u tħobbu mhux inbilli tgħidlu inħobbok mulej meta verament ir-rigni ta' ħajtek jikkontrollahomlok Ġesu. F'kollox jaħdem, f'kollox ħajaħdem, f'kollox jekk int vera insow mal-mulej, f'kollox ħajaħdem għalik, Alla ħajaqbes għalik. Għal ġid. Aħna nafu li kull ħaġa ġejja minn hemm fuq mant il-mulej huwa tajjeb. Ma jagħmel l-ebda ħaġa ħażina f'ħajjetna. Anzi, dak li prova jagħmel il-ħażen ġo fina Alla jdawru għall glorja tiegħu. F'kollox jaħdem it-tfit għal ġid tiegħek. Għax lil dawk li huwa rafhom mill-bidu. Għarfek mill-bidu. Aħna kollha konna fil-pjan ta' Alla, mhux biżball. Ippredestinana bħalma qal il-bira l-paster biex jieħdu s-sura fuq ix-xbija ta' ibnu. L-imiġġ tiegħu. Ħalli dan ikun kbir fost ħafna aħwa. Lil dak li predestinhom sejħilhom ukoll. Lil dak li sejħilhom li sejħilna iġġustifikana. Lil dawk li mbagħad iġġustifikahom igglorifikahom ukoll. L-istqarrija li għedna mal-mulej fil-bidu li ġejna hawnhekk għadna qed inżommuha kuljum fil-ħajja tagħna mhijiex faċli. Imma hekk qed jistenna. Mhijiex faċli li żomm l-istqarrija kuljum. U stqarrija biss mhux tal-fidi qed ngħid. Stqarrija ta' mħabba. Għax meta ġejna nagħmlu hawnhekk l-istqarrija tal-fidi, il-patt li għamilna ma minniex biss mal-mulej. Ma minnih mal-mulej ma nafusna, mal-aħwa stess. U ħanaraw skrittura fejn tgħidlek illi l-fidi mhux biss fil-kliem. Mhux għax ngħidlek inħobbok brader jew inħobbok mulej. Meta ngħidu l-mulej nħobbok mulej. Qed tafdaħ il-mulej il-fidi mhux biss bil-fom, fil-fom mu tajjeb hekk bil-fom. Imma hemm skrittura f'Rumani tgħidlek illi dak li stqar f'ommu u jemmen f'qalbu. F'dak li inti qed tistqar vera qed temnu f'qalbek. Għax dik il-battalja, għax forsi ngħidu kliem, imma qalbna jedha ma' fomna.
Qalbna jeda aligned mal-sienna. Il-qalb kollox. U Alla dik jittestja il-qalb. Grazzi mulej. Ejja mmorru waħwa. Ġakbu 2, vers 14. Fej hawnhekk ħanaraw il-patt li għamilna mhux biss ma' maħutna kif verament qegħdin ngħixuh kuljum. Ġakbu 2, vers 14. Ġakbu 2, vers 14. X'jiswa ħuti li wieħed jgħid li għandu l-fidi jekk ma jurijiex fl-emil tiegħu. X'jiswa li qed nistqarra imma qatt met nurija. X'jiswa ngħidlek inħobbok imma meta jkollok il-bżonn li ma ssibniex hemm. Jekk huk jew oħtok ma jkollhomx jilbsu u jonqoshom l-ikel ta' kuljum, mela hekk qed naraw li f'dal każ tgħidilna mhux kelma biss għandhom bżonn. Imma għandhom bżonn li jsibu l-ħuthom u jonqoshom l-ikel ta' kuljum. U qed minnkom jgħidilhom morru bisliem, isnu kulu sa tixbaw, bla ma jagħtihom dak li hu meħtieġ għall-ġisem. Dan x'jiswa. Hekk ukoll il-fidi jekk tkun weħeda, tkun hemm biss kliem u ma jkollix l-emil, tkun mejta fiha nifisha. Imma xi ħadd jista' jgħid, int għandek il-fidi u jien l-emil, urini l-fidi tiegħek mingħajr l-emil u jien nurik il-fidi tiegħi mill-emil tiegħi. Inti temmen li Alla huwa wieħed u tagħmel sew. L-eżempju li tinġibu, li eżempju jien għaddej minn żmien ta' djufija. Kollha għandna djufija. Ma għaddej żmien bħalissa li u jien ammur fuq ħija u jien qed nistenna li ħija aħna dħalna fellowship hawn ġew. Fellowship li il-ħija jiena hemm kelma tgħidlek hekk li bit-tnejn tajjeb għax jekk wieħed jinżel liħor jetem biex jollih il fuq lura. U dak huwa l-fellowship li għandna ngħixu għalhekk fellowship. Biex fejn jiena nkun dajjef insib il-ħija li jista' jerġa' jtellani lura minn fejn kont. U ħanġib dan l-eżempju. Jien mort fuq ħija jgħid dajjef, naf li ħija bħalissiet saħtu fil-fidi, u mmur fuqu għal-parir biex naqsam miegħu. Immur fuqu u bħalma tgħidlek il-kelma. Jien qed nistenna dak li għandi bżonn meħtieġ. U da jgħidli 4 skritturi tajbin, imma forsi mhux dak il-meħtieġ tiegħi biss għalissa. Huma tajbin il-klim ta' fidi u l-iskritturi, imma jiena lissa hemm bżonn li ħija jkun miegħi mhix xi ngħaddej mill-battalja tiegħi. Għax verament għandi bżonn nirġgħet li tellani. U dik li mulej poġġafna fija, li mhux biss, iva brother, għandek il-Kristu u jqawwik fejdu fija tiegħek. Imma inti l-emil tiegħek miegħi, fejn hu? Il-fidi tiegħek hija biss fil-paroli, jew hemm qalbek ma' qalbi miegħi lest biex ittellani minn fejn jien. Grazzi Ġesu. Hemmhekk il-fidi tkun bl-evidenza u hemmhekk il-fidi hija b'saħħitha. U awtomatikament l-aħwa iktar ħad apprezzhom. U l-aħwa hekk għalhekk huma biex fejn jiena dajjef hija ikun is-saħħa tiegħi permezz ta' Ġesu Kristu ovvjament. Għax dak kollu nagħmlu bis-saħħa ta' Ġesu Kristu. Meta ngħidu nħobbu l-mulej? Xi tfisser għajna nħobbu l-mulej? Kelma biss jew tħobb il-mulej meta kulħadd tgħidlek int miġnun, x'inti tagħmel? Xi tfisser għalikom li tħobb lill-mulej? Għax meta nkunu eżempju fid-dinja, in-nies mhux ħajfhmuk. Mhux bħal l-aħwa li ħassibhom jaqblu miegħek dak li qed tagħmel. In-nies tad-dinja mhux ħajfhmuk jgħidulek int miġnun.
allura ħad tkun qed taqda l-affarijiet kollha madwarek fil-ħajja ta' kuljum. Aħna nażlu jekk l-Alla inkunux biss nafuh jew nkella ngħixu ġo fih. Ħadd ma jista' jagħżel għalina dik. U dik l-istqarrija ta' kuljum, l-istqarrija tiegħek li biss taf l-Alla, jew l-istqarrija li għamilt li inti tgħid Ġesu ħajjeħdok anke fejn inti fl-ar ta' ħajtek xorta ħad tibqa' b'dik l-istqarrija. Għax dik li tiswa, xejn ma jibqa', il-Bibbja tgħidlek l-imħabba tibqa' l dejjem. L-istqarrija tal-imħabba llum fejn imma l-mulej. Kif bdejt? Dak iż-żielu, b'dak il-kuraġġ, dik il-fidi. Imma iż-żmien għadda. L-imħabba lej Alla hemm għada. L-imħabba lej Lahu hemm għada forsi arsuk ta' koffens. L-imħabba għada l-istess hemmhekk. Kif nistgħu nirreżistu x-xita meta għandna kontraħuna? Għalhekk irdu nkunu sħaħ fil-fidi u fl-imħabba. L-imħabba mhux biss lej Alla ma lejħutna. Għax dak il-pat li għamilna ma' Alla u ma' ħutna. Grazzi Ġesu. Grazzi Spiritu Santu. Halleluja. Grazzi Spiritu Santu. Grazzi mulej Ġesu. Imbili ngħidlek lilek. God bless you. U inti għandek bżonn xi ħaġa meħtieġa oħra. Aktarx kon għaddu bnidem ma tantx ilu fil-mulej, iktar inkun ta' eżempju ħażin għalih. Għax xejn dan jitkellem il-fidi. U ħissadni ma rajt xejn ta' fidi minnu. Dak il-messaġġ li jmur jrid. U ħanaraw f'Apokalissi 2 xi jgħid. Meta l-bniedem mhux meta jibda. Ma meta jgħaddi żmien, il-bniedem baqax bl-ewwel imħabba tiegħu mal-mulej. U ħanarawha. Grazzi Missier Qaddis. Mela hekk lill-Knisja ta' Efesu. Ħanibda naqra minn vers 3. Naf li stabart u ġarrabt ħafna f'imħabba f'ismi. Mela hekk tikellem il-Knisja u għal affarijiet tajbin. Stabart f'ismi u ġarrabt ħafna. Ġifieri għaddiet imma baqgħet hemm. U għadek ma jgħidx. Imma kontra tiegħek għandi li jint ħallejt dik l-imħabba li kontu rejt fil-bidu. Daw ġifieri stabru għaddew ġew imġarba għaddew mit-testijiet. Imma għandu xi ħaġa kontrihom il-mulej li l-imħabba li juraw fil-bidu. L-istqarrija ta' mħabba li jagħmlu li Alla u li jħuthom intilfet. Mela issa ġib quddiem għajnejk fiex waqajt. Indem u erġa' bat l-opri tiegħek tal-bidu. L-aħwa forsi fejn waqajna fiha din. Palma qed jgħid hawnhekk qed jgħid għalina l-istess. Ejja nerġgħu. Ejja nerġgħu jekk waqajna fiha din, induru lejn il-mulej, tolbu jaħfrinna. Dejjem les li jaħfer. Imma nerġgħu lura fejn forsi m'għadniex dik l-ewwel imħabba. Fejn forsi bridna. F'Pitru tgħidlek tħallux il-ħrara tagħkom tibret. Fejn bridna mill-imħabba lejħutna u tgħidlek fl-aħħar ta' żmien li l-imħabba bejn l-aħwa ħatibret, ħassir cold. Fl-aħħar ta' żmien. U qed jgħidilhom biex verament ninmu fiha din. Għax anke jien waqgħid fiha. Għax iżżommlok kollox. Ma tistax timxi fil-fidi. Ma tistax u għandek kontraħuk. Ma tistax. Għax mingħajr ma taf qed tintrabat ma' xi ħaġa li għandu x-xitan. Kif tista' tirreżisti x-xitan meta għandek xi ħaġa tiegħu? Ma tistax. Biex tirreżisti x-xitan tkun f'dak li għax hu jisma' wkoll.
f'dak li inti qed tgħid u jisma' jibatlek attakki fuq dak li inti qed tgħid. F'dak li qed tgħid, f'dak li qed ngħidu, ejjew nkunu ħaġa waħda qalbna ma' dak li qed ngħidu. Għax kont tagħhom żgur ħajjiġi. U tajlek il-Bibja li mulej tiżomm kont, xi kliem joħroġ minn ġewħetna. Il-kont ta' kull kelma firħa li ħanejdu. Ejjew narfu x'responsabbiltà għandna. Għax di mhux ġast aċċettajt il-Kristu qed nimxi f'ħajja ta' fidi. Hemm ħafna affarijiet li bi Kristu kollox possibbli ġifieri, mhux qed nagħmluha jibsa, ma bi Kristu kollox possibbli. U Kristu jwassalna dal-affarijiet. Meta verament ngħidu luħu kontroll, jibda jgħin anka forsi ħaġa li żammejna, Kristu jagħtik il-grazzja, jagħtik l-abbiltà. Li forsi inti stess intrabat biha, Alla jerġa' jagħtik l-abbiltà l-grazzja biex jerġa' jħollok. Però aħna nażlu x'inhu Alla lina. Aħna nażlu jekk hux bis-Salvatur Alla. Aħna nażlu jekk hux bis-sussit tagħna Alla. Aħna nażlu jekk hux il-ħellies tagħna. Aħna nażlu jekk hux il-fejqan tagħna. Imma qalbek fejn qiegħda? Qalbek x'inhi tara tarah bħala biss is-Salvatur? Għax mhux dik il-ħajja li rdek tgħix biss il-mulej. Ma tistax tarah bħala Salvatur għax tkun qed tinqeda biss bih. Alla jrid ikun is-sit ta' ħajtek. Alla lek f'dak kollu li jagħmel jittestja l-qalb tiegħek biex jara li hu verament l-ewwel u qalbek hija tiegħu. Ejjew nażaminaw qalbna. U naraw jekk għadniex parallel ma' dak li għedna fil-bidu. Għax ħafna drabi fis-sena jgħidu ħafna affarijiet. Però l-battalja mmeda. U jekk kont taf f'min għandek titfa' l-battalja tiegħek, ir-rebħa hija assoluta. Hemmhekk hemm taħbit fejn int jekk hux ħad tidħol int fil-battalja jew tħallil Alla fil-battalja, hemmhekk għax jekk tħallil Alla fil-battalja, Alla jgħidlek int għandek ir-rebħa. Imma għandek ir-rebħa jekk ma nidħolx fiha jien, jekk ma nidħolx fil-ġisem jien. Kif nista' nidħol f'taqbida spiritwali u naġixxi fil-ġisem? Kif jista' jkun? Meta l-Bibja tgħidlek il-ġida tagħna mhux fid-demm u l-laħam, imma hija kontra l-ispirti. Kif nista' nidħol f'taqbida spiritwali? Bl-affarijiet bl-armi tiegħi. Il-Bibja tgħidilna li l-armi tagħna mhumiex bħal ta' din id-dinja. Halleluja. Grazzi Ġesu. Nagħtu applaws il-mulejla huwa. Halleluja. Glorja lilek Missier Ħaddis. Halleluja. F'dal-messaġġ il-mulej poġġili wkoll barra li mal-imħabba illi Kristjan li mhux għadu qed ifittex il-ħelsien tiegħu jew il-fejqan tiegħu, imma beda jimxi mal-mulej, ħal ħelsien tiegħu jew fiq ħabar kamant il-mulej. Imma x'għamel bihom daw? Il-ħelsien, il-fejqan, għadu jgħixu ta' kuljum jew ġew ċirkustanzi bħalma jiġu lil kulħadd u l-ħelsien tilfu jew il-fejqan tilfu. Il-kliem li qed kemm ħadużani mulej, kemm ħadd tagħmel affarijiet bija mulej, illum fejn qiegħed? Il-ħelsien għadek iġġorru, għadna nġorru il-ħelsien magħna kuljum. Jew bħal dawk tal-Eġittu li ħadu l-ħelsien imma meta kienu ħielsa ma prezzawx u ma ħadux ħsieb dak li kellhom. U biċċa kbir tagħhom laqqas bisraw dak li Alla wedhom. Għax ifukaw wis fuq l-Eġittu. Ifukaw wis fuq iċ-ċirkustanzi li kellhom. Imma kienu ħielsa. Kienu mfejqa. Kienu maħruġa mill-Eġittu. Imma taw każ iktar l-Eġittu waqt li qegħdin ħielsa. Aħna bħala Kristjani x'inhu jinfluwenzana llum il-ġurnata? Qegħdin meħlu sinu moħħna fid-dinja? Niftakru li xi darba lil mulej qednilu għandi bżonnok mulej. Eħlisni, xi darba ddikjarajna l-ħelsien.
X'darba dikjarajna l-fejqan fuq nfusna fuq ħaddieħor u rajnihom dal-affarijiet iseħħu. Imma li importa mhux kif tibda, imma llum fi xijat jew kif ħad ispiċċa. Alla dik qed jara la ma jarax il-bieraħ. Illum u għadha alla tjara issa. Ejja naraw qalbna issa. Fiex qiegħda. Jekk indu dawra ma' qalbna. Fiex qiegħda qalbna. Moħna fejn qiegħed, moħna tiġi mġeddet kuljum. Moħna fejn qiegħed, moħna huwa fid-dinja, qalbna da fid-dinja jew qiegħda ma' Alla. Ma tistax taqdi ġissidien. Ma tistax mhux biss għall-flus. Ma tistax taqdi ġissidien. U laqqas xaw forsi min jgħid jiena neutrali. In-neutrali huwa tax-xitan mhuwiex ta' Alla. Għax Alla jew kollu tiegħu jew inkella xejn. Hemm skrittura li tatni s-saħħa fil-Kristjaneżmu tgħidlek ħobb. Meta tħobb lil Alla, ħobbu b'qalbek kollha, b'ġismek kollu, bruħek kollha u b'saħħtek kollha. Mela kif jista' jkun int tkun neutrali jekk il-kelma qartlek ħobb lil Alla b'dak kollu li għandek. Halleluja, Jesus. Halleluja, Jesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, Ġesu. Aħna nafu aħwa li kontra l-fidi dejjem hemm il-biża. Dejjem. U mulejta fafija biex inġib paragun bejn l-ewwel Adam u t-tieni Adam. U għandi skrittura immorru Ġenesi 3. Ġenesi 2, skużawni. Fejn ħanaraw l-Adam meta dineb li huwa aħna kif għexna qabel ma tqajna ma' Ġesu fin-naturali. Kif meta dineb Adam, kif konna ngħixu qabel ma tqajna ma' Kristu. Hekk konna. Ġenesi 3, vers 9. U l-mulej Alla sejjaħ lill-Adam u staqsih fejn int. Mela hawnhekk qed naraw. Adam għadu kif dineb. U Alla staqsih fejn int. U Alla tistaqsina fejn aħna. Fejn aħna bħalissa. U dak wieġeb. Smajt ħossok fil-ġnien u bżajt. L-ewwel ħaġa li ġiet fih meta dineb beża. Għax jineri u nħbejt. Ma naraw, l-ewwel ħaġa li ġralu wara li dineb beża. Dik kienet qabel il-ħajja naturali tagħna ta' kuljum. Ngħixu fil-biża. Nejxu fid-depressjoni, nejxu f'dak kollu li huwa ħażen, dlam. It-tieni Adam, Ġesu, l-ewwel ħaġa li ġab miegħu hija l-imħabba. Nafu skrittura aħwa li tgħidlek l-imħabba perfetta tkeċċi barra kull biża. Mela Alla stess jgħinek titfa' l-fidi tiegħek fih qed jgħinek għaliex. Għax permess li inti tirċiv il-Kristu, qed tirċiv il-imħabba, qed inneħħilek il-biża, qed ikkeċċilek il-biża. Dak kollu li inti tarah dubju fik, qed tarah diffiċli Alla stess qed jgħinek titfa' l-fidi fih billi meta tirċiv il-Ġesu Kristu u jkeċċi dik il-biża l-barra. Alla stess li hu l-awtur tal-fidi jgħinek. Mela mhux biss iwaslek għas-salvazzjoni ta' issa jgħinek titfa' l-fidi fih bil dak kollu li qed tara tqil il-biża ikeċċielek. Il-biża ma titlaqx sakemm ma tmiss mal-imħabba ta' Ġesu Kristu. Għalhekk in-nies tad-dinja jippruvaw ħafna affarijiet, għalhekk dejjem dak il-vojt għax għadaqux l-imħabba ta' Kristu. Meta tħoss l-imħabba tal-Kristu hija iktar faċli.
L-iskrittura tajlek iktar faċli. Jekk qed igeħħilek il-biża' l-barra x'ħajibqa' fik mhux timtela bil-fidi u tiddikjara dak li Alla sejjaħ fuq ħajtek. Halleluja. Dak li Alla sejjaħ, dak il-miraklu li Alla diġà bħalma qal il-bieraħ il-paster. Diġà lest. Imma jekk għandek il-biża' f'qalbek, kif jista' jseħħ? Għalhekk hemm bżonn nerġgħu lura lejn l-imħabba biex jekk aħna tħanna f'xi biża' dik l-imħabba terġa' titkeċċa lil barra u dak il-miraklu li tara impossibbli għalik terġa' tattifaħ bil-fidi f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Halleluja. Grazzi mulej qaddis. Ejjew morru Galatin 5 vers 1. Fewwek naraw li il-mulej u s-sina li ma nerġawx immidnu għanna għalfej konna. Ejja morru Galatin 5 vers 1. Ejja nejxu l-ħelsin tagħna tal-aħwa ta'. Ara ma ntuħ spazju d-demonju minn xiex ħalisna Kristu ta'. Halleluja mulej Ġesu. Kemm inti kbir mulej Ġesu. Kristu ħelisna mhux biex nirċievu biss. Ħelisna biex nejxu l-ħelsien. Kristu ħelisna biex nejxu ta' nies ħielsa. Żommu sħiħ. Żomm sħiħ. Hold fast. Dak li għandek żommu sħiħ għax ix-xitan fuq dak ħajġilidlek. Ix-xitan jattakkana fid-djufija differenti. Kollha differenti. Però kollha jipprovu joħdilna l-istess ħaġa. Il-fidi. Id-djufija tiegħi mhux id-djufija tiegħek. Imma li hemm konness huwa li bil-fidi. Jekk joħodlok il-fidi tiegħek spiċċa magħluq. Żommu sħiħ f'dak li għandkom. U terġawx. Mela hekk ħelisna, terġawx. Warning. Terġawx tmiddu, terġawx iċċedu għal dak li kontu qabel. U terġawx tmiddu għonkom għal madmat tal-jasar. Semmejna l-Eġittu l-ewwel. Bażikament dal-ġiġ versi huma vera konnessi għax daw kienu fil-jasar u daw kienu fil-madmat. Kif fil-proverbi għajdlek dan huwa misteru li inti tinħeles minn xi ħaġa u jgħaddi żmien u terġa' isek tinsija, isek dak li Alla għamel miegħek tibret minnu ħabba l-affarijiet li tiżżid bihom u tinsa x'għamel miegħek. Jew ma tibqax tħossu. Imma Alla jgħidlek, jiena miegħek anke meta m'intix tħoss xejn, jiena miegħek hemmhekk għalik, anke meta ċirkustanzi ma juruk hekk. Alla mhuwiex Alla tal-feelings. Alla b'xi kultant mhux bħal ma ġieli nkunu aħna da. Bħal ma qrajna ifittxni hija u ġieli ma nsibux. Alla ħassibu dejjem ma' ġembek. F'dak li inti taffaċċja. Anka jekk inti mdawwar bil-kanuni kollha tal-ħażan kontrik. Alla jetem. Imma deċiżjoni hija f'idejna. Bibja tajlek illi ġo fina għandna l-Kristu li qawwina. Filippi tajlek għandna l-Kristu ġo fina. Dak li għamil mewta qawwina. Emmijat, imma inti qed tattivaħ. Inti qed timxi hekk. Biex ħad titqawwa. Biex ħad nitqawwew fil-fidi tagħna b'dak li aħna nagħmlu. Billi xi kultant nibnu s-saltna tagħna, xi kultant ikun din nagħmlu ta'. Il-fidi tagħna nurwa anke fi kburija. Imma tkun bil-kliem żgur mhux mill-qalb. Ew nkunu umli. Għax hemmhekk Alla biex jista' jaħdem. U hemmhekk biex jista' jurik il-grazzja Alla. Meta inti tkun umli, il-kburi jistkerħu. Ma jistax jittigrazzja. Għalhekk hemm Kristu li jqawwik għax meta inti tkun umli, tersaq lejk il-grazzja u l-grazzja għandha l-abbiltà li inti fin-natural ma tistax tagħmel, biha tagħmlu.
Ġesu Kristu huwa l-grazzja, huwa l-persuna tal-grazzja ta' Alla. Li nixtieq insemmi kif semmit kuġinti, jiena kelli l-istess dil-ġimgħa fuq xogħol. U għansemmi testimonjanza għax dal-messaġġ li qed ngħid għextu jien. Għaddejt minn żmien ta' djufija wkoll. U nirringrazzja l-Alla dak li rajt fuq ħutna, il-ħutna dejjem hemm sibthom. Nirringrazzja għalikom kollha għax meta kont fi żmien ta' djufija l-ħuti dejjem hemm sibthom. U kont għaddej minn żmien li x-xogħol beda jtina ħafna taħbit. Ħafna u bejt najja. U kif qal lil dik il-knisja, bdejt nistabar fil-mulej. U bqajt għaddej. Però bejt najja. Għax jafu li inti Kristjan, iduru kollha kontrik, jaqdu tim kontrik. Ovvjament ispirati mix-xitan. Għax m'hemmx neutrali, jew int pupazz tal-mulej, jew int servent tal-mulej, jew int pupazz tad-demonju. U domlu ħafna bsatem fir-roti u dejjem nitkellem maħuti, qed nitlob il-mulej, qed niddikjara l-mulej tin ix-xogħol li verament għandu għalija. U ilu naqra dan ġifieri. U bejt għaddejn iġi hawnhekk, il-passer jipriedka u jisemmi l-barkiet u ngħid dan nirċevih, dan grazzi mulej li inti ħaddihuli u dal-affarijiet, mhux b'egoiżmu. U il-mentalità tiegħi ġa poġġejta li jien ġa sibtu. F'qalbi kelli li jien ġa sibtu. Mhux qadni qed nistragilja biex insib xogħol. Imma jien f'qalbi Bibba tgħidlek ħajkun lek skont ma temmen. Mela f'fommi u f'qalbi jien emmint li x-xogħol ġi. Għadda żmien u tkellimt ma' ħija u għalli ejja nippruvaw. U provajna u issa da xogħol ħafna daħlu għalih. Vera xif? Ħafna daħlu għalih. U li ġifieri n-nies li rekomandaw għalih ma daħlux. Għax mhuwiex xogħol ejja ħammorru. Xogħol li u tlabt il-mulej fuq da xogħol bil-fidi u qed mulej nirringrazzjak li inti qed mexxin quddiem u grazzi tal-favur li inti qed tpoġġi fuq ħajti. U dik id-differenza kienet. Il-favur li n-nies tad-dinja m'għandhomx. In-nies tad-dinja m'għandhomx favur. Imma jiena u inti li msejħa talla għandna l-favur fuqna. U dak li għamel id-differenza. Il-favur talla li bih inti tikseb dak li Alla għandu għalih. U nirringrazzja lil mulej minn qalbi. Dal-favur ħadem u aċċetta u nirringrazzja l-Alla. Paga id-doppju, grazzi mulej, u nirringrazzja il-mulej minn qalbi għax kienaw kelma fuq dal-affarijiet għalija u tajjili fil-ħin eżatt li konferma li da xogħol huwa verament minnu. Li rċevejt li il-mulej ħajberikni, però mhux biss finanzi, prosperità. U għal dak għandna nixxenqu prosperità. U ma nistennawx biss li meta nagħtu finanzi ma nġevux lura biss finanzi. Imma tajt finanzi, irċevejt kuraġġ, tajt finanzi, irċevejt minant ħija l-imħabba, ma narawx biss il-prosperità biss finanzi. Il-prosperità hija li inti tkun sħiħ f'dak li Alla kollu provdilek. Il-prosperità mhijiex finanzi biss. Imma l-prosperità hija l-ħajja, ir-rikkezzi, Ġesu Kristu, ir-rikkezza, qed tgħix f'dik ir-rikkezza. X'inhuma l-flus? Fejn Ġesu Kristu? X'inhuma l-flus fejn il-ħajja li jipprovdilek Alla? X'jiswa tintrabat mal-flus
Meta tgħix indannat u qed jiserqulek il-miraklu li Alla lesta għalik. Ejja u ngħixu f'Ġesu, jiġi l-ħelsien, jiġi l-fejqan u jiġu dak kollu li għandek bżonn. Halleluja. Halleluja. Fittxu l-ewwel is-salt natalla u kollox wara jingħatalkom. Fittxu l-ewwel lil Wiċċu, fittxu l-ewwel lil Ġesu Kristu. U mbagħad kollox jingħatalek. Amen. Halleluja. Grazzi Spiritu għandis. Grazzi mulej. Laħwejja. Naqbdu mhux biss dal-messaġġ imma daw il-messaġġi kollha. Dak kollu li kienet iħabbatna ma jibqa' jħabbatna xejn, inqumu bil-fidi, ejjew inqumu laħwa, ejjew inqumu ħan niddikjaraw xi ħaġa importanti. Ejjew inqumu issa stess u dak kollu li kienet iħabbatna, dak kollu li kienet idur magħna f'isem Ġesu Kristu niqfulu llum fil-fidi kif aħna llum qed insew fl-imħabba, qed insew fil-fidi, qegħdin imsaħħin mimlijin bl-Ispirtu Santu, ejja laħu issa stess. Ejdu din warajja. Missier qaddis. Aħfrinna fej bridna mill-imħabba. L-ewwel imħabba. Lejk u lejħuti. Missier. Illum inqum u dak kollu li beda jħabbatni. Issa stess nirreżistih u nirringrazzjak Spiritu Santu li bil-qawwa tiegħek jirrebbih, jien ngħix fir-rebħa, jien ma jimmux tellif, jien irbaħt permezz tas-salib. Dak kollu li kien ħabbatni jien illum nirfes fuqu u niddikjara li jien meħlus, jien infejjaq, jien sħiħ u ħanżomm l-isqarrija tal-fidi u l-imħabba u f'dak kollu li jien poġġejt f'qalbi. Dan nitolbuh f'isem Ġesu Kristu. Bil-qawwa tiegħek Spiritu Santu. Halleluja! Jesus, Jesus, Jesus. Halleluja. Grazzi Spiritu Santu. Ejjew dak li rċevejna bl-ebda mod ma jiġi ċirkustanza, ma jiġi xitan u jisirqu. Dak li hemm ġo fina huwa akbar minn dak li hemm fid-dinja. Dak li hemm fid-dinja huwa iżgħar minn dak li hemm jammar ġo fik. Di mhux biss kelma, imma ngħixuha verament kuljum ta'. Għax xi kultant nidrawha. Imma laqqas ngħixu fiha għax nidrawha. Ejjew inkissru kull familjarità ta' versijiet mill-kelma tal-Alla. U kull vers nieħduh daqs li kieku huwa l-ewwel darba. Jekk verament il-vers tkun tampat, irdu neħħu l-familjarità tal-versijiet. Grazzi Ġesu. Halleluja.